Stħarriġ fost 414 membru tal-Kamra tal-SMEs għall-ewwel kwart tas-sena raġa wera li l-akbar sfida għan-negozji inuqqas ta' ħaddiema. 43% semmew din il-kwistjoni segwita mill-inflazzjoni bi 28%. Mistoqsija dwar l-ikbar żewġ sfidi għall-pajjiż 33% semmew in-nuqqas ta' governanza tajba. 31% qalu popolazzjoni ikbar mill-kemm jiflaħ il-pajjiż, fil-waqt li 30% qalu żieda fl-inflazzjoni. 76% qalu li l-pajjiż mhux miexi fid-direzzjoni tajba. 56% wieġbu li ma jafux jekk matul it-12 xahar li ġejjin hux żmien tajjeb biex jinvestu. 32% qalu li mhux żmien tajjeb u 12% qalu li hu żmien tajjeb għall-investiment. Il-President tal-Kamra tal-SMEs, Paula Bela, qal li dan l-istħarriġ b'kollaborazzjoni mal-Misko sar qabel l-aħbarijiet brabta mal-inkjesta Vitals. 73% qalu li ma jħossux li l-veduti u l-bżonnijiet tagħhom huma rappreżentati tajjeb fuq livell Ewropew. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-SMEs, Abigail Ġusmamo, ilmentat min nuqqas ta' konsultazzjoni mill-Ewroparlamentari Maltin dwar liġijiet Ewropej. Is-sistema tal-Ewropa mhijiex qasira ħafna sewwa, ġifieri tkun għaddiet minn ħafna fażijiet biex aħna ma nkunux ġejna informati bija, ma nkunux ġejna konsultati, ma nkunux ingħatajna l-opportunità li naraw kif qegħdin iħossuhom il-membri fuq hawn xi bżonnijiet għandhom u kif ħadd impatta lil Malta. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li għamlet il-Kamra tal-SMEs biex jitjieb is-sentiment fost in-negozji Maltin hemm l-iżvilupp ta' strateġija biex tindirizza l-popolazzjoni ikbar milli jiflaħ il-pajjiż u investiment fil-ħiliet tal-ħaddiema. Tirrakkomanda tnaqqis fil-VAT minn 18 għal 15% biex titrażżan l-inflazzjoni u li titneħħa t-taxxa tas-sisa minn fuq prodotti ta' kuljum. Il-Kamra tal-SMEs appellat ukoll għal riforma fl-infrastruttura tax-xiri pubbliku u l-isforzi jkunu diretti fuq il-ħtiġijiet u l-prijoritajiet tal-pajjiż biex jikkumbatti b'diliġenza u integrità fost oħrajn kwistjonijiet ta' governanza u ta' korruzzjoni.